l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. It-tnejn fil-Parlament kompla d-dibattitu brabta mal-eżitu tal-inkjesta pubblika fil-mewt ta' żagħżugħ Ġan Paul Sofija li tilef ħajtu f'Diċembru tal-2022 fiż-żona industrijali ta' Kordin. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Kultura u l-Gvern Lokali Owen Bonnici semma l-importanza ta' diversi riformi li ġew irrakkomandati f'din l-inkjesta, buħut minnhom li diġà twettqu jew bdew biex. Fid-dawl tal-aġir ta' membri mill-Oppożizzjoni li jagħmlu minn din l-inkjesta ballun politiku, Bonnici appella għal aktar maturità politika. Il-poplu fil-momenti l-iktar partikolari, l-iktar ħanuża l-kelma ta' prova, ikun irid ħares lejn il-politiċi taż-żewġ naħat u jara fihom maturità politika. L-ar ħaġa li nistgħu nagħmlu huwa li nirriduċu din id-diskussjoni f'ballun politiku. Dwar dan tkellem ukoll is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia li rimarka kif l-Oppożizzjoni Nazzjonalista hi populista u ankrata fil-politika tal-passat. Żied jgħid li l-inċidenti m'għandhom ebda kulur fil-waqt li elenka li hu l-Gvern Laburista li jista' jwassal għal bidla fil-mentalità fis-settur tal-kostruzzjoni bi standard sola hekk kif diġà saru diversi passi pożittivi l quddiem. Ma tistax ma tinnotax din it-tip ta' attitudni ta' politika tal-passat. Tisbaħħom jitkellmu taħseb li l-inċidenti għandhom xi kulur, aħmar jew blu. Jekk hemm xi ħadd li kapaċi jġib din il-bidla fil-mentalità huwa l-Partit Laburista fil-Gvern, Sur President. L-istess innota s-Segretarju Parlamentari responsabbli mit-tindif pubbliku Glenn Bedingfield, b'referenza għal mozzjoni ta' sfiduċja li tresqet mill-Partit Nazzjonalista kontra 3 Ministri Laburisti u rimarka kif l-Oppożizzjoni mhix qed tħares lejn dan il-każ bħala ħolqa biex tagħmel il-ġid, iżda qed tipprova tikkapitalizza mill-mewt taż-żagħżugħ. Oppożizzjoni li trid tistrumentalizza politikament traċedja nazzjonali. Qegħdin nagħmlu nħejju dawn il-bidliet li hemm bżonn li għandhom isiru u flok insibu l-kooperazzjoni tal-oppożizzjoni, insibu oppożizzjoni illi moħħa biss biex tara kif ser tigwadanja il-voti jew taħseb illi tista' tigwadanja il-voti. Id-deputata Laburista Katja De Giovanni semmit kif minkejja l-barax ta' kritika min-naħa tal-Oppożizzjoni ma saret ebda rakkomandazzjoni dwar x'għandu jsir. Isaħqet ukoll dwar l-importanza mhux biss tal-liġijiet iżda wkoll ta' implementazzjoni effettiva. U jiddispjaċini li ħlif kritika u ħlif negattività min-naħa tal-Oppożizzjoni u qasim qar punt ta' riferiment ta' x'għandu jsir laqqas biss smajna.